في تميم المشياتنا ماريا في الفesta tagħha e kien ġew daw il-ħarsa tagħna fuq il-ħarsa tagħha. Il-ħarsa tagħha li twassalna għand Ġesu. ħarsa li turina li hija jom ta' kull wieħed u waħda minna. Fi tmiem il-festa tagħha ejjew nersu lejha fit-talb. U propju npoġġu fiħdana il-familji tagħna. L-esperjenzi kollha li nagħtu minnhom żgħir u inqas żgħir mal-ħajja. Ilhom ta' kull wieħed u waħda minna. Beda Ġesu jgħidilna għawni għamok. U jagħti lilha għawni lilha. Turki jew inkomplu nsibu Mamma Maria tal-Grazzi. Il-mixatat l-intenċaw. Il-maxxawra tagħha hija li nidħlu magħha fis-santuarju. U għalhekk insibu bil-jom li tkompli tifsira f'kull ġurnata tal-ħajja tagħna. Insibu li tixtieq tressaqna lejn il-kelma ta' Ġesu. Insibu li tixtieqna nersu għall-Knisja tal-ħaq. Insibu li tixtieqna nersu lejn is-sakramenti tal-Grar u tal-Ewkaristija. Huwa l-isbaħ rigal li nistgħu nagħtu lill-jom tagħna meta nersu lejn bina Ġesu. U nkomplu nixorbu minnu ħalli nkunu bix-xhieti tiegħu. Qed nixtieq il-ġdid. Inħarsu lejn l-għajnejn ta' bil-lom. U nżommu momenti ta' skir. Ejjew nżommu fil-ħin ta' skir. U kull wieħed u waħda minna nagħmlu l-kalba tagħna lill-Madonna tal-Grazzi. Ejjew nitolbu flimkien it-talba mill-Omma Marija tal-Grazzi. O Marija, teżorira tal-Grazzi kollha, għajn tal-perseveranza għat-tajbin u tantima u maħfra għal-ħżiena. Dawl fil-qed u serħan fit-taħdiet tal-ħajja, saħħa u fejqana l-morġa. Ieqaf miegħi nitolbok f'kull tfixkiel li nsib ruħi fih. Għatini l-grazzja li tant għandi bżonn. Ejjew nitolbu il-grazzja li għandna bżonn minn bl-interċessjoni ta' Marija u l-grazzja. Gbar blaħat u mal-favuri l-Ewrejt kull żmien lejn il-lejt il-rikorra. Ibħlis kemm id-darba l-missirijietna fit-taqbil u ħlisna mill-leħna xeġewwa. Ħares li wkoll nitolbok mill-edawa tar-ruħ lill-ħajja u verament taffilu għassar l-twili tal-purgatorju. Ejjew nsellu Marija flimkien. Ismien għalik Marija, bil-grazzja nabija, bil-mulenija, inbierka inti fost il-nisa, inbierek il-frott tal-istijak Ġesu. Ismien għalik Marija, bil-grazzja nabija, bil-mulenija, inbierka inti fost il-nisa, inbierek il-frott tal-istijak Ġesu. Ismien għalik Marija, bil-grazzja nabija, bil-mulenija, inbierka inti fost il-nisa, inbierek il-frott tal-istijak Ġesu. Marija għandu tal-grazzja, itlob għalina. L-għamma uġli ixtili ringrazzja li tuħa, ixtili ringrazzja li d-daw kolla li bximoti li ħorren biex kanna festa sabiħa li bixra l-Madonna tal-grazzja. Grazzi li għad li d-daw kolla li taw senu, nasab taqrom ċaċċida kbira u d-daw personi kolla u li jaħmu fil-karroċa tana tal-raħal tana biex għanna festa d-denja li d-daw tana tal-grazzja.